Bejn Jannar tal-2013 u Ottubru ta' din is-sena, 5,517 il-persuna rrappurtaw każ ta' vjolenza domestika. Minn dawn 2,441 kienu każi ta' vjolenza psikoloġika, waqt li każi ta' vjolenza fiżika kienu jammontaw għal 2,602 każi. Mary, isem fittizju għal din l-om li mhux niżvelaw l-identità tagħha biex nipproteġuha, sofrit kull tip ta' vjolenza li wieħed jista' jimmaġina. Vjolenza psikoloġika, fiżika u saħansitra ġiet stuprata mill-eks maħbub tagħha li kien ossessjonat dwarha. Mill-sentej jiġifieri ħajti miżerja. Ma stajtx niċċaqlaq, ma stajtx nitkellem ma' ħadd, ma stajtx ikolli ħbieb. Irid noqgħod imsakkra d-dar u jekk ma nirrispondix il-mobile, anke forsi nħallih il-mobile ftit ħin sakemm immur għand tal-grocer taħdejja kien jiġi u kien itini xeba kbira. Tgħid li matul dawn is-sentejn għamlet diversi rapporti imma kien kollu għal xejn. Darba ġie għalija niftakar bil-lejl u kidnepjani speċi ta' ħadni ġo sqaq daqra l-bot mid-dar u għamilli mus u kellu mazza fil-karozza wkoll qalli nifarrak lek rasek biha u ġie ħabib tiegħu jiġri warah qalu x'inti tagħmel ħatoqtolha. Il-vjolenza fiżika intensifikat meta l-mara li kellha tifla minnu ridet ittemm ir-relazzjoni. Il-pulizija ġifieri kienu drawni diħlaw ħirġa l-assa u darba minnhom ġiew tani xeba kbira ġifieri xeba siġġu fuq rasi ma ngħidlekx kemm sawwatni u mbagħad kaxkarni tara xtellani fuq u ġifieri rejpjani wkoll. U mort l-assa ftit warax ma stajtx inqumu hekk għax qisni ġejt unconscious. Inżil klassa bil-karozza, kont ġifieri vjola. Dħalt u għalli, l-pulizija għalli mel-inter ġejt, kienu tlieta ta' filgħodu daw. Dakinhar spiċċat l-isptar, tirrakkonta li l-pulizija li kellu jakkumpanja ma waqafx jonfoħ għax kellu jinqala mill-assa. Eventwalment il-Vice Squad arrestaw lir-raġel li spiċċa l-ħabs. Iżda dan ma kienx l-uniku każ fejn il-pulizija ma kinux jafu kif jirreaġixxu quddiem il-karbiet tagħha. Kont qed niġi medda u sawwatni u konna qegħdin ġo event pubbliku ġifieri kien hemm ħafna nies u kien hemm il-pulizija kien hemm ħafna pulizija wkoll u mort nitlob lajnuna l-pulizija. Għax jiena kont imwerra, jien kont nitwerwer minnu ħafna mhux ftit. Ġifieri ċerta affarijiet ma kontx nagħmilhom għax kont nibża minnu. Mort fuq il-pulizija tlu għejni, bdejt nikpi għejni għax ħajoqtonni għejni. U beda jipprova jirranġana l-pulizija, beda jgħidlu għejja taqgħux tagħmel hekk, issa tikkalmaw l-affarijiet. Finalment, wara sentejn, il-mara rnexxilha telep il-biża' u sabet kellna l-appoġġ li jenwa biex tibda ħajjitha mill-ġdid. Tlaqt ix-xogħol, tlaqt id-dar, ix-xogħol ma nafx hekk ħajbqgħu jħallsuni jew le, hux ħajżommuni jew le, tlaqt kollox warajja, ma ħabejt il-karozza. Tlaqt kollox, qed ngħidlek, ta' fuq isendu mort bil-handbag u bit-tifla. Mort niġbor it-tifla mill-iskola, ħadta malajr u mort kemm niflaħ niġri l-appoġġ. Illum, għalkemm tibża tikxef wiċċha minħabba reperkussjonijiet, tixtieq twassal messaġġ lil mijiet illi bħala qed isofru fil-moħħbi. Jekk tittejx u tħobb il-tfal tiegħek qed ikollok jew ma kollokx, tħobb lilek innifsek ukoll, tagħmel kuraġġ u titkellem ma tiqpax tgħix fil-biża'. Naf li għad diffiċli biex titkellem għax tibda titwerwer li m'għandek il-ħadd li mhux ħassib il-ħadd jgħinek imma qed ngħidlek issib ħafna għajnuna u jiena ħadd xogħli lura, ħadd it-tifla, ġifieri back to normal.